Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. F'Jannar li għadda, Malta kellha l-inqas rata ta' qatt minn fost il-pajjiżi kollha fiż-żona tal-Ewro. Dan ħareġ minn statistika pubblikata mill-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea, il-Eurostat. Jirriżulta li f'dan l-ewwel xahar tas-sena pajjiżna kellu rata ta' qatt ta' 3%. Din ir-rata ta' pajjiżna tisboq sew il-medja tar-rata tal-qatt fiż-żona tal-Ewro li hija ta' 6.7%, aktar mid-doppju tar-rata ta' pajjiżna. F'Jannar li għadda ir-rata ta' Malta kienet l-istess bħal tal-Ġermanja, filwaqt li qabżet sew ir-rata tal-qatt ta' pajjiżi Ewropej oħrajn fosthom Franza, l-Iżvezja, l-Italja u Spanja. Ir-rata ta' Spanja hija 10% ogħla mir-rata ta' pajjiżna. Ir-rata tal-qatt f'pajjiżna baqgħet fost l-inqas li qatt kienet fl-istorja u dan minkejja l-isfidi internazzjonali bla preċedent tal-aħħar żmien.